Meta l-pulizija se tkun f'pożizzjoni li tista' tressa lil Ebner Akulina l-qorti u tixlih bil-qtil ta' Paulina Marija Dębska, il-pulizija se jkollha wkoll xut importanti li allegatament ra lil Akulina fuq it-tfajla fi ġnien l-Indipendenza f'Taslima. Sorsi qrib l-investigazzjoni qalu ma' One News li la darba Akulina jitressa l-qorti mbagħad jibda l-istadju li jmiss fil-qorti dak tal-kumpilazzjoni u hemmhekk mistenni jixed persuna li jingħat li lemaħ lil Ebner Akulina fuq il-Pollakka. Akulina huwa s-suspettat li stupra u qatel it-tfajla bil-ifga. L-istess sorsi qrib l-investigazzjoni qalu ma' dan l-istazzjon li l-pulizija mhix wieqfa minkejja li l-interrogazzjonijiet fuq Akulina huma sospiżi peress li dan ġie riferut minn tabib lejn l-isptar Monte Carmeli. Se jkunu wkoll kruċjali għal provi li se jitresqu l-qorti testijiet forensiċi li saru li iżda r-riżultati tagħhom idumu ftit ma joħorġu u nifhmu li l-pulizija qed tuża l-ħin sewwaq li Akulina għalissa ma jistax jitressa l-qorti minħabba li jinsab rikoverat fi sptar għas-saħħa mentali. Il-pulizija tevalwa wkoll l-evidenza kollha li għandha f'idejha u jidher li għandha biżżejjed provi biex tixli lil Akulina. Il-pulizija ġabret ukoll filmati minn kameras tas-sigurtà li hemm fl-inħawi tal-ġnien fejn instabet mejta Dębska. Nifhmu li b'dawn il-filmati se jiġu stabbiliti l-movimenti tas-suspettat u anke l-aħħar movimenti tal-vittma. Il-pulizija hija konvinta li l-vittma u s-suspettat ma kinux jafu lil xulxin qabel. Kruċjali wkoll għall-investigaturi mistenni jkun il-kliem li l-issen is-suspettat meta kienet jiġi invistat minn tabib fi klinika. One News it-tlieta żvela li żagħżugħ 20 sena allegatament qal xi kelma brabta mal-qtil meta kien fi klinika. Fil-fatt il-pulizija bdiet tqis lil Akulina bħala suspettat f'dan il-każ x'ħin kien fi klinika u l-issen kelma brabta mal-qtil. Sa qabel dak il-ħin jiġifieri meta kien fassa tal-pulizija wara li Akulina allegatament qajjem kommozzjoni fil-Knisja tal-Balluta, il-pulizija ma kellha l-ebda tarif li l-persuna li kienet f'idejha allegatament kienet marbuta mal-qtil ta' Dębska. Fuq Ebner Akulina miż-Żejtun ħarġu rapporti li kien jiffastidja bosta nisa fuq l-internet b'ċertu messaġġi fejn kien jistiedel lin nisa biex ikollhom x'jaqsmu miegħu sesswalment. Saħansitra jingħad li affastidja tifla ta' 14-il sena. Il-messaġġi pubblikati juru rispons qiebes ta' Akulina meta tfajliet ma tawx wiċċ. Intant malli dawn iċ-ċets ħarġu fil-beraħ, l-ispettur tal-pulizija mill-iskwadra tal-omiċidi Sean Pony tkellem mal-medja u qal li għand il-pulizija ma daħlux rapporti fuq fastidju sesswali mis-suspettat. L-ispettur saħaq li l-korp tal-pulizija jinsab imħasseb bil-kontenut taċ-ċezz u talab biex isiru rapporti meħtieġa ħalli l-pulizija tinvestiga. Intant fi stqarrija l-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza esprimiet iswiet il-qalb u r-rabja tagħha l-femiċidju ta' Paulina Dębska.